Bejn l-erba' u l-ħamis ta' din il-ġimgħa l-magna tar-raġġi li tintuża trattament ta' persuni morda bil-kanċer reġgħet kienet bil-ħsara. Fost lat ta' pazjenti mill-quta kien hemm wieħed li għandu kanċer fi Grizmeħ. Kont sejjer nagħmlu x'ħażin, ċempluli. Għalli tiġix għaliex għandna magra b'ħsara. Ejsu naħħelu kuraġġ kollu, Qal il-konsulent mediku spjegalu kemm huwa importanti li jieħu r-raġġi b'mod regolari għal 6 ġimgħat għaliex jekk dawn ma jaħdmux ikollhom jagħmlulu intervent fil-pajp tan-nifs biex ikun jista' jibqa' jitkellem. Għandi kanċer fil-kordi u issa qed jagħmel ir-raġġi għandi 6 ġimgħat hekk. Alla nipprovaw bir-raġġi għalli neħdu ċans għallek ma jmux bir-raġġi għalli naħolek biċċa minn Grizmeħ u nagħmlu lek toqba bil-pajp biex ikun nista' nitħadet. Jispjega l-ġieħ li għaddi minnu. Isek għandek xaħal mwaħla b'Grizmeħ, fenni. U għanta b'katu nixrob. Daqqa jiġu, daqqa jidlaq. One News huwa informat li l-magna li kienet bil-ħsara issewwiet matul il-jum tal-ġimgħa. Madankollu din mhix l-ewwel darba li l-pazjenti sofrew minn din is-sitwazzjoni għaliex il-magna tar-raġġi fl-isptar b'offa hija qadima u konsegwenza hekk qed tkun bil-ħsara ta' spiss.